Dinja Helen Caruana, om ta' 60 sena li 3 snin ilu kella tagħmel trapjan tal-fwiet fl-Ingilterra. Għal 10 xhur sħaħ Helen kienet il-bot minn dara f'Malta u bħerqa kull lejl u nar kienet tistenna li xi darba jinstabilha fwiet li jaqbel magħha. Ma dal-istazzjon Helen irrakkuntat dak il-mument pożittiv meta rċifiet it-telefonata li bidlitilha ħajjitha. Dak il-ħin kont għadna ħanqum biex nipprepara nieħdu xawer u niżlu isfel mingħand is-sorijiet. Kien jisimgħu kull jum qudiesa u fl-istess sibtu sar il-ħin biex inqumu għal qudies. Imma kienu ċemplu huma fil-5 ta' filgħodu. Imbagħad preparajna, ġiet it-taxi għalina għax hemmhekk kollox free u jibatulna t-tifhem u mwanna. Bej ferħ, l-ewwel mat ommi, bdejt nibża. U mbagħad hekk ma nagħmilx jiena l-uriedi mista nibqa' ninżel lejn Malta. Helen spjegat kif l-operazzjoni u ż-żmien ta' rkupru kien ta' suċċess, iżda ma' żmien instabula komplikazzjonijiet oħra u kellha terġa' titla' r-Renju Unit għal operazzjoni maġġuri oħra. Mbagħad inżilna wara sena għażat minn Londra u bqajna għaddejjin bit-testijiet u fl-istess ħin wara kont naf li għandi bżonn nerġa' nikla biex nagħmel it-tieni operation, manger operation ukoll. It-tnejn kienu manger operation. U wara xahar xhur li għamilta kelli kolli nagħmel l-operation l-oħra mill-istess qata. Hawnhekk saħqet kif dan iż-żmien ikraħ ta' Mart sabilha t-tieni familja tagħha u li sallum il-ġurnata għadha tagħti kuraġġ lill-pazjenti l-oħra. Vera sorijiet li m'hemmx jitgerger minnhom ġewwa lija dawk it-tieni familja. Għadna sallum anke man-nies li ntqajna magħhom għadna ħbieb inċemplu xulxin, iċempluli. Ftit qabel ma f'Malta tittella edizzjoni oħra tal-Istrina, Helen kellha messaġġ wieħed għal Maltin u Lawċin biex kulħadd jgħin lill-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund li jenet tant lilha. U nirringrazzjahom minn hawn xejn ma ngħidilkom, ħadd ma jobsol se jiġri fuqu. Imma kulħadd jista' jasal għal dawn l-affarijiet fejn nistgħu ngħinu għax vera ma jkun joqsok xejn min-naħa tagħhom u għandhom bżonn il-flus.